Stabbiliment Fawdex li jispeċjalizza fl-inbitu prodotti oħra tal-ikel mill-Italja ingħata premju prestiġjuż mill-Konsorzjo del Vino Brunello di Montalcino. Din l-għaqda internazzjonali hija magħmula minn 200 produttur ta' esperjenza fl-inbit aħmar tat-tip Brunello f'Toskana fl-Italja. Fl-aħħar 30 sena dan l-onur marant stabbilimenti f'Londra, fl-Iżvizzera, fil-Ġermanja, fl-Istati Uniti u anki fil-Ġappun. Din is-sena il-premju ngħata lil Vini e Capricci Fawdex, immexxi minn Abram Sajd. Dan l-onur ġie mirbuħ minna bħala Vinoteka Vini Capricci ġewwa Fawdex huwa onur għalina bħala stabbiliment. Però huwa onur ukoll li fuq din il-mappa tal-Konsorzjum tal-Brunello di Montalcino illum tidher Malta u jidher Fawdex. L-imprenditur Awċi qalilna kif huma lanqas biss kienu jafu li ġew innominati għal dan l-onur u qal li jħossu onorat li l-livell ta' Malta u Fawdex f'dan il-qasam kompla jissaħħaħ.